Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbana hawnhekk dalgħodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa f'dan is-Santwarju Ħażejs illum hija ġurnata ferjali u għal-aħħar jum ukoll tal-Karnival. Se noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal Ruħ San Rovella. Qabel ma nieħdu sehem fil-Quddiesa ejjew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tgħidx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-għamara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li tagħmel fina. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Ġanbu Apostlu. Ħin il-bniedem li jistabar fit-tiġrib, għax wara li jkun għeleb it-tiġrib jaqla' il-kuruna tal-ħajja li jilmulej wiegħed lil dawk li jħobbuh. Waqt li tkunu mġarbin, araw li ħadd ma jgħid Alla qiegħed iġarrabni, għax Alla ma jistax iġarrab għal ħażin u anqas ma se jġarrab lil ħadd. Għax kull bniedem imġarrab jinġibed u jittajjar mill-passjoni tiegħu stess. Imbagħad il-passjoni meta tnissel tilet id-dnub u bid-dnub meta jilħaq il-milja tiegħu iġib il-mewt. La titħarkux, aħwa eżisti jgħin. Kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema, jinżel minn għand il-Missier, l-għajn tad-dawl li fih ma hemm ebda tibdil wanqas del ta' tidbir, għax ritu wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjal u ngħidu flimkien ħin il-bniedem li inti twidbu mulej. Ħin il-bniedem li inti twidbu mulej li tgħallmu l-liġi tiegħek biex isserħu f'jiem il-għawġ flimkien. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallihx il-poplu tiegħu il-wirt tiegħu, għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu dawk kollha ta' qalb safja flimkien. Biżżejjed ngħid, qiegħed jiżloq riġli biex tjubitek mulej tweżinni. Meta joktor l-hemm ġo qalbi, il-farax tiegħek iħennili ruħi flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien id-dixxiepli insew jieħdu l-ħobż u ma kellhomx ħlief ħobża waħda magħhom fid-dgħajsa. Ġesu issihom u qalilhom: Iftħu għajnejkom u għodu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u mill-ħmira ta' Erodi. Huma bdew jgħidu bejniethom dan għax m'għandniex ħobż. Ġesu induna u qalilhom: X'intom tgħidu bejnietkom li m'għandkomx ħobż?
Għadkom ma nbaħtux u ma fimtux? X'ebbu sija tara santkom? Għandkom għajnejn u ma tarawx, għandkom widnejn u ma tisimgħux? Ma tiftakrux meta qassamt il-5 ħobżiet bejn il-5,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu mimlija bil-bċejjeċ li kien fadal? Qalulu 12. Meta qassamt is-7 ħobżiet bejn l-4,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu mill-bċejjeċ li kien fadal? Qalulu 7. U għadkom ma fimtux qalilhom. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Bħalissa qegħdin naqraw bħala l-ewwel lezzjoni siltiet mill-ittra ta' San Ġagbu. Ittra pjuttost qasira imma prattika u jagħtina ħafna tagħlim għal ħajja ta' kuljum. Kif tagħmel fl-aħħar mill-aħħar il-kelma talla. Kelma talla mhix qiegħda fl-ajru imma biex tienna ngħixu aħjar, biex tgħallimna ngħixu tawli talla, biex tagħmilna familja talla. San Ġagbu llum jgħidilna sentenza interessanti ħafna. Jgħidilna ħin il-bniedem li jistabal fit-tiġrejb. Għax wara li jkun għeleb it-tiġrejb jaqla l-kuruna tal-ħajja li l-mulej wiegħed lil dawk li jħobbuh. Donnu San Ġagbu qed jgħidilna isma' it-tiġrejb huwa parti mill-ħajja. Bħalma l-eżami huwa importanti għat-tfal li jkunu jafu fejn huma. Jekk ikun hemm student li jistudja qatt ma jagħmel eżami. Dak kif se jkun jaf fejn hu qiegħed? Fejn jafu x'qed jistudja sew? It-tiġrejb ara jpoġġina f'posta qisu. Huwa parti mill-ħajja. Id-diffikultajiet tal-ħajja jiġu fuq kulħadd. Inti raġel tajjeb jew mara tajba, inti raġel ħażin jew mara ħażina, inti intelligenti jew inqas intelligenti. It-tiġrejb jiġi fuq kulħadd. U donnu dan it-tiġrejb li jikxef aħna minn aħna. Imma mbagħad jagħmilha ċara San Ġagbu, isma' it-tiġrejb ma jiġix minn Alla. Alla mhux qiegħed hemmhekk biex jittentana, biex jippruvana, biex jara, le mhux hekk. Alla tajjeb biss jagħtina. It-tiġrejb minn fejn jiġi? Jiġi mill-qalb tagħna l-ewwel nett u jiġi minn dak ta' madwarna. Mill-qalb tagħna u minn dak ta' madwarna. Alla ma mhux qiegħed hemmhekk biex jittentana, Alla jagħtina l-ġejd. Mhux jagħtina t-tentazzjonijiet qed jgħidilna San Ġagbu. Is-silta tal-Vanġelu minn San Mark ukoll hija interessanti. Ġesu huwa mdawwar bid-dixxiepli. Il-Fariżej kienu ippruvaw jonżbuh għalilna l-bieraħ. San Mark ridu sinjal, imma Ġesu ma jikkuntentawhomx bil-mod. Alla jagħti ħafna sinjali, jagħtina ħafna sinjali fil-ħajja. Imma mhux kif irridu aħna, mhux meta nixtiequ aħna. Alla jagħti ħafna sinjali, imma jekk inti għama is-sinjali x'tambihom. Ġesu dak li qed jgħid lill-Fariżej, isma' intom għomja, ma taċċettawnejx. Inutli nagħtikom is-sinjali, tajtkom ħafna sinjali diġà, imma intom ma temmnux. Il-lewm il-Vanġelu tal-lewm idur fuq id-dixxiepli imdawrin ma' Ġesu. U Ġesu jinduna li anke dawn id-dixxiepli mhumiex ħafna ħjar mill-Fariżej. Anki huma ma jifhmux lil Ġesu. Anki huma misunderstand him. Ara. Ġesu wissihom qallhom iftħu għajnejkom u qogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u mill-ħmira tal-Erodi.
Forsi eżattament mill-kelma, mit-tagħlim tal-Farisej u mit-tagħlim ta' Erodi, tal-Erodjani. Forsi hawnhekk għandna ftit. U d-disċiepli jħassbu li Ġesu qed jgħidilhom isma'. Għodu attenti għax ma għandkomx ħobs. U Ġesu jgħidilhom jiena ħobs ma tajtkomx, ma kattarx il-ħobs u tmajt il-kull dawk in-nies kollha. Iftħu għajnejkom, għodu attenti, qassu. Għan jitkellmu fuq il-karnival, illum il-karnival. Ġesu kien jiċċelebra l-karnival tgħid. Ma nafx kien hemm karnival fi żmienu, ma nafx. Imma Ġesu naħseb ukoll jitkellem fuq il-karnival. Ħansemmi żewġ eżempji biss. Talba qal isma' oqgħodu attenti minn dawk li in-naċ lil pup li jkollhom is-suf tan-naċ. Jidżu ta' naċ imma jkunu l-pup. Karnival ara. Tal-oħra qal pereżempju isma' ikun hemm siġra mimlija weraq imma ma jkunx fiha frott. Hija karnival x'tiswa? Siġra kollha weraq, kollha skuk, imma ma jkollix frott. Hija karnival, hija apparenza biss. Dawn iż-żmien tal-karnival huwa żmien sabiħ ukoll. Żmien ta' kuluri, żmien ta' briju, żmien ta' xalar. Sew. Naħseb importanti li l-karnival jibqa' karnival imma. Mhux isir tentazzjoni, mhux isir provokazzjoni, mhux isir laxkezza. Il-karnival mhux biex inkunu laxki, naħseb. U l-aħħar ħaġa, il-karnival sabiħ jekk niċċelebraw sew. Basta mhux niċċelebraw il-karnival is-sena kollha fl-ilbies tagħna. Speċjalment jew nuqqas tal-bies. Jitolbu l-mulej illum biex jagħtina dawl ħalli ngħixu tawliet Alla. Il-ġurnata tal-tajba tal-lum. Ħuti ħafna preokkupazzjonijiet ta' din l-art ma jħallunix nifhmu l-messaġġ ta' Kristu. Aħna niftakru f'dak kollu li l-mulej għamel magħna nitolbuha l-Knisja u għad-dinja kollha. Sabiex il-Knisja tibqa' dejjem tfakkar il-bniedem fl-imħabba ta' Alla u turih li huwa dejjem preżenti fid-dinja nitolbu. Sabiex dawk responsabbli jaraw fil-ġmiel tal-ħolqien lil Alla li ħalaq kollox tajjeb u jħallsuh minn kull qerda nitolbu. Sabiex fil-waqt li rroddu ħajl lil Alla għall-ikel li dejjem jipprovdilna, narfu naqsmuh ma' min m'għandux nitolbu. Sabiex din l-Ewkaristija tkun l-akbar ratta ħajr tagħna lil Alla l-Missier għal ibnu Ġesu li jitmana bil-kelma u bil-ġisem tiegħu nitolbu. Nitolbu għal Sandro Vella li għalek qed nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa biex tagħtih il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex ma nkunux karnival is-sena kollha. Imma nkunu sinċieri meta nikdiblek qed inkun karnival.
qed ngħidlek ara temminniex aktar, tafdanix aktar. Qed inkun karnival. Nitolbu l-Mulej biex jagħtina l-kuraġġ li nkunu sinċeri ma' xulxejn, nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem, nitolbu. Nitolbuk Mulej għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom għal dawk li jduru bihom. U nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fil-ħnina tiegħek, nitolbu. Nitolbuk Mulej tagħtina xita fejjida faqta ħalli jartna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha, nitolbu. U Alla dawwa l-dlammijiet ta' qalbna biex fil-waqt li narfu lil-libnek fil-kelma u fil-qsim tal-ħobs, immorru ferħana nwasluh lil ħutna u li mija kiex fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel Mulej li din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġġib li premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rieda tiegħek. Bi Kristu siedna, il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew Missier Qaddejs tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bibnek il-ħażin Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jinbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalek flimkien mal-anġli u l-qaddesin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-Eżerċit. Ismewwietu l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Sandro Vella li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxta għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfirna l-qubietna bħalma nafru lil-mluħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu jdaħil id-dinja dan il-ġisem u t-tem għad-tistien. Eħlisni meħtijiet kollha minn kull ħażin. Żolli jinfidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejq. Il-ġisem ta' Kristu jħadisni għal-ħajja.
Ejnum bil-bifa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvan, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek kaħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tas-sew. Bi Kristu siedna. Ħanejdu flimkien it-tliet Ave Marijiet li l-Madonna talbet minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna